Il-total ta' rapporti lill pulizija tul l-2016 kien ta' 17,298. Żieda minima fuq is-sena ta' qabel li minn analiżi li saret jimmarka tnaqqis qawwi minn dak li kien mistenni, jiġifieri madwar 19,000. Fil-fatt meta wieħed jikkunsidra l-istatistiċi u l-hekk imsejħa trends kien mistenni li jkun hemm żieda ta' iktar minn 1500 rapport. Fir-realtà kien hemm żieda ta' 160 rapport biss fuq is-sena ta' qabel. Dan ir-riżultat li kien preżentat f'konferenza tal-aħbarijiet mill-kriminologu Xavier Formosa probabbilment ifisser li l-bidliet fil-policies u l-ħidma fil-korp tal-pulizija qed isarfu f'riżultati. Fir-realtà sibna li hemm plateauing, jiġifieri hemm isa ir-rata ta' żieda tonqos qed tiġi stabilita. Ovvjament nistgħu ngħidu jekk di issa tkompli hija s-sena li ġejja ta' wara fejn nibdew naraw li jissekunda l-fenomenu jibqa' stabbli. Fil-fatt ir-rapport jindika li kien hemm tendenza ta' rapporti li qed jonqsu. Però bżieda fir-rapporti tal-hekk imsejħa reati personali bħal vjolenza domestika u pickpocketing. Pickpocketing li qed inaqqas din ir-rata ta' tnaqqis ta' rapporti u li huwa fenomenu li qed jara żieda sostanzjali fl-Ewropa, inkluż f'pajjiżna. Staqsejna x'jista' jsir biex ir-reati jitnaqqsu. Ġeneralment naraw jekk għandek iktar police presence on the ground, jiġifieri fejn il-pulizija jista' realment iwaqqaf jew anke l-preżenza iżżomm ħadd ieħor milli jagħmel ċertu crimes għax dik idu nqisuha wkoll. L-awareness tal-pubbliku li qgħod iktar attent. Fil-fatt ta' min jinnota li n-numru ta' rapporti u l-iktar għoli fil-perjodu l-iktar impenjattiv turistikament, jiġifieri bejn April u Awwissu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Carmelo Abela attenna l-impenn tal-Gvern biex janalizza dan ir-rapport u jittieħdu l-azzjonijiet meħtieġa. Rapport li din l-amministrazzjoni ta' kull sena mhux taħbih imma tippreżentah lil mezzi tax-xandir biex ikun skrutinizzat. Għaliex fil-waqt li nnota li fl-2016 kien hemm inqas rapporti milli mistenni, il-ħidma tal-pulizija trid tkompli bilan li kemm jista' jkun il-kriminalità tkun imwaqfa l-kollox. Innota wkoll li minkejja li San Ġiljan huwa l-iktar post li fih isiru rapporti kien hemm ukoll tnaqqis sostanzjali. Għaliex fil-waqt li fl-2012 kien hemm iktar minn 3,000 rapport, fl-2016 niżel għal inqas minn 2,400, tnaqqis ta' 22%. Turija ċara tal-impenn li ttieħed biex il-kriminalità u r-rapporti osservati jittieħdu bis-serjetà u jsir ħidma biex tinstabilhom soluzzjoni.